fuq l-istazzjonijiet tagħna wan f'din il-familja sabiħa u grazzi wkoll lilhom għal dak il-rikonoxximent, dak il-ħajr. 30 sena ta' mużika mill-aqwa, 30 sena sbieħ il-ħadd filgħodu ta' kumpanija mill-aqwa fuq l-istazzjon ta' One Radio. 30 sena tal-programm Bonġu Solid Gold. Dan kien is-sentiment ewlieni sbieħ il-ħadd filgħodu f'edizzjoni oħra tal-programm Bonġu Solid Gold li ilu għal dawn l-aħħar 30 sena iżomm kumpanija li semmija ta' One Radio kull nhar ta' ħadd filgħodu. Tkellimna mal-preżentatur Josef Karwana li ilu jippreżenta dan il-programm mill-bidu tiegħu fis-sena 1992. Fil-fatt il-programm huwa l-eqdem breakfast show. U stqarmana kif minn meta beda l-programm għalissa saru ħafna bidliet u rrakkonta kif il-Kumpless One kien għadu biss ftit żrar. Apparti li xjaħtina u koll ġvir mal-programm, imma mill-1992 anke l-istazzjoni nbidel drastikament. Il-breakfast show koll nbidel, ġvir Bonġu Solid Gold mill-mod li kif beda, sakemm żviluppa u matura forsi anke bil-permezz tal-mużika u permezz tas-semmija tagħna, bla dubju f'30 sena ħajja kważi ta' bniedem. Huwa semma kif il-komplimenti tas-semmija jiġdu lil formula tal-programm i waħda ta' suċċess u bekk jittama li tibqa' taħdem fis-snin li ġejjin sabiex il-programm ikompli adatta. U ringrazzja wkoll is-semmija kif ta' kull ġimgħa għal 30 sena dejjem żammew l-appuntament tagħhom għall-programm Bonġu Solid Gold. Ir-rikonoxximent mhux biss tiegħi, anke is-sagrifiċċji forsi nagħmilhom l-akbar jiena, ma bla dubju anke s-sagrifiċċji tas-semmija dawk illi l-ħadd filgħodu jkunu magħna jibgħatulna messaġġi ma sempliċement fil-qalb inkunu magħhom ħin kollu.